F'messaġġ tal-Miliet l-Isqof ta' Malta Charles J. Scicluna fakkar li l-qalba ta' din il-festa mhix sempliċement tifkira storika imma ċelebrazzjoni ħajja ta' twelid ta' Alla magħmul bniedem. It-tarbija ta' Betlem għall-Arċisqof ilha akbar prova tal-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem, Alla li rid ikun preżenti u viċin il-ħajja tagħna. Alla biex jikkomunika l-imħabba kollha tiegħu biex jifdina bat lill-ibnu. Magħmul bniedem. Ismu huwa Emanuel, Alla magħna. Il-preżenza ta' Alla hija preżenza li stajna narawha, nħossuha, stajna nħarsu lejn tarbija, rajnih jikber fostna. Ta' 33 sena, issallab għalina fuq is-salib u qam irxoxta mill-imwiet. Huwa anke qasam riflessjoni fid-dawl li se jintemm il-ġubilew ta' tama dwar l-użu ta' kif wieħed juża l-mezzi soċjali, spjega li jekk wieħed jara r-rakkont ta' twelid ta' Ġesu Bambin japprezza l-mod kemm hija għażiża l-preżenza ta' xulxin. L-Arċisqof Scicluna anke faħħar l-avvanzi tat-teknoloġija minkejja l-periklu li tista' ġġib magħha. L-appell tiegħi dan il-miliet huwa li aħna nħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem, nitgħallmu li l-preżenza personali, fiżika, ta' għoża, ta' mħabba l xulxin hija prezzjuża. L-ebda mezz soċjali ma jista' jissostitwixxi dak il-kuntatt personali. L-Arċisqof irrikonoxxa l-valur tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali li permezz tagħhom il-kelma tal-Alla tasal għand ħafna nies u li jgħinu s-soċjetà tibqa' maquda f'mumenti diffiċli bħal pandemija. Monsinjur Scicluna osserva kif ħafna familji u ħbieb anke meta jiltaqgħu madwar mejda jew f'postijiet ta' divertiment jispiċċaw mifrudin minn xulxin għax kulħadd ikun moħħu biex juża l-mowbajl. Din il-mentalità għall-Isqof Malti tagħmel il-laqgħat tagħna aktar virtwali milli umani u tnaqqas il-ferħ u l-paċi li ġġib magħha l-preżenza vera ta' xulxin. L-Arċisqof fakkar li l-anonimità diġitali ħafna drabi twassal biex jintuża kliem iebes jew weġġa', kliem li forse qatt ma jingħad kieku persuna kellha tħares lill-oħra f'għajnejha, għalhekk appella biex il-midja soċjali tintuża b'rispett u għoża lejn xulxin. Fid-dawl tal-użu tal-intelligenza artifiċjali Monsinjur Scicluna ħeġġeġ lil poplu jkun attent għall-verità. Fakkar fil-kliem ta' Ġesu, il-verità tagħmilkom ħielsa. Il-qofol tal-appell tal-Arċisqof għal dan il-miliet kien wieħed sempliċi imma qawwi, l-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu lil xulxin u l-preżenza tagħna. Fl-istess waqt Monsinjur Scicluna fakkar f'dawk li ma jistgħux ikunu fiżikament preżenti, il-morda, l-priġunieri u saħaq li għalihom il-mezzi ta' komunikazzjoni jibqgħu rigal qaddis u meħtieġ. Fl-aħħar nett l-Arċisqof stieden lill-insara jagħmlu l-isforz biex jersqu lejn il-Knisja jipparteċipaw fis-sakramenti u jgħixu l-fidi bħala laqgħa personali ma' Kristu ma' xulxin. Kemm hi ħaġa importanti li aħna ma ninfatmux minn dawn il-mezzi umani ta' komunikazzjoni. Li aħna nużaw dak kollu li x-xjenza u t-teknika tatina biex niffaċilitaw li nikkomunikaw ma' xulxin, imma ma ninsewx li l-preżenza fiżika l xulxin, l-għoża ta' bejnietna huma valuri umani indispensabbli.